Il-ġlied li ilu jiddomina fil-Partit Nazzjonalista l dawn l-aħħar snin kompra joħroġ biċ-ċar fl-ewwel jum tas-sena. Il-ġlied bejn fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista der fiċ-ċar fuq il-Midja Nazzjonalista waqt il-maratona annwali tal-ewwel tas-sena tad-Dar tal-Providenza. Dan hekk kif x'in l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija flimkien man-nies viċin tiegħu Marja Tijoti għal din id-dar, ix-xandiera tal-Istazzjon Nazzjonalista għatet biex ixandar il-messaġġ tal-ewwel tas-sena tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech. 219 il-mejda tal-ikel illum. Eżiż, din kienet sena straordinarja. Aktar ċekkijiet nitlobkom biex tiġu. Żommu daqsxejn l-ispazji kemm jista' jkun. Distanza kemm jista' jkun. Ovvjament irridu nibqgħu anke aħna. Itru Dr. Delija xek. Dr. Delija l-onorevoli, grazzi ħafna. Dr. Delija, kif inti is-sena tajba l-ewwel ħaġa? Is-sena tajba? Din il-mossa għajmet furur u rabja fost il-partitarji lejali lejn l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Dawn esprimuh f'kummenti fuq Facebook, hekk kif Delija ringrazzja lil dawk li nuħsa biex ġabar din is-somma. Partitarju sostna kif in-net kompla juri kif qed jitmexxa mill-klikka tal-bigilla u partitarju ieħor qal kif l-Istazzjon Nazzjonalista m'għandhomx rispett lejn Delija. Ieħor staqsa għaliex l-Istazzjon Nazzjonalista qata lil Delija u waqt li Delija tad-donazzjoni li ġabar ixxandar il-messaġġ ta' Bernard Grech. Partitarju ieħor qal li l-Istazzjon Nazzjonalista negattività biss iġib b'referenza għal messaġġ ta' Bernard Grech. Uħor sejjaħ din il-mossa mill-Istazzjon Nazzjonalista bħala xi ħaġa tal-mistħija. Partitarju ieħor ikkummenta li l-fazzjoni favur Bernard Grech għal darb'oħra reġgħet turied kemm il-mentalità tagħha hija xkejkna u magħluqa. Żied jgħid kif min ma jilħaqx l-għeneb jgħid li hu qares u li għal darb'oħra pruvat toħloq lil Delija mill-lieder. Sostna kif din il-mossa ma rnexxitx għaliex din ix-xandira bdiet tidher fuq l-istazzjonijiet l-oħra. Filwaqt li partitarju ta' kontra Delija staqsa jekk hux ċert li l-prijorità ta' Adrian Delija illi jara l-partit fil-gvern, dan hekk kif huwa ma ġabarx flus flimkien mal-partit tiegħu imma rasu.